Professjonisti fil-qasam tas-Saħħa se jkunu qed iduru l-lokalitajiet madwar il-pajjiż biex jagħtu informazzjoni utli dwar is-servizzi tas-saħħa li jeżistu fil-komunità. Dan bilan li n-nies ikunu konxi b'dak offrut madwarhom u s-servizzi jkunu aktar aċċessibbli. Dan il-proġett li beda fl-aħħar Ġdid sar possibbli bis-sem ta' tim ta' professjonisti mid-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa u tal-Kura Primarja. Min barra preżentazzjonijiet informattivi u interattivi, il-professjonisti ċċekkjaw it-zokkor u l-pressjoni ta' dawk preżenti u tawhom pariri dwar il-kura li għandhom bżonn. Xi ħaġa li se tibda ssir kull ġimgħa, kif spjegat ma' dan l-istazzjon id-direttur tad-Dipartiment tal-Promozzjoni tas-Saħħa, Dr. Paula Vassallo. Ħankunu qed nitkellmu fuq iż-zokkor kemm wieħed jikkonsuma verament fejn hija dat zokkor għax kulħadd jgħidlek li ma nieħux ħafna, però nkunu qed nwasslu dan messaġġ kif ukoll x'għandu jagħmel wieħed biex jiekol dieta bbilanċjata, jiġifieri bbażata fuq id-dieta mediterranja u wkoll l-importanza tal-attività fiżika. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern innota li x-xogħol tal-Ministeru mhuwiex biss li jfejjaq il-Mart, iżda wkoll li jara li n-nies jgħixu ħajja b'saħħitha. Il-Dipartiment tas-Saħħa jismu Dipartiment tas-Saħħa mhux Dipartiment tal-Kura għall-Mart. U allura aħna jqdirilna illi għandna bżonn nagħtu ħafna aktar importanza lill-prevenzjoni. Dan qegħdin nagħmluh flimkien mal-Kunsilli Lokali għax jidrilna illi l-għażliet illi jagħmel persuna fil-ħajja tiegħu jista' jkollha effett fuq is-saħħa tiegħu. U l-għażliet personali l-aħjar wasluhom lin-nies wieħed wieħed. Għal aktar informazzjoni dwar is-sessjonijiet li jmiss li se jkopru l-lokalitajiet kollha f'Malta u Għawdex, wieħed jista' jċempel fuq 2326 6000. Jista' jsegwina fuq il-siti soċjali tagħna HPDP Malta kemm fuq Facebook, Instagram kif ukoll Twitter u aħna ħankunu qed nagħtu l-informazzjoni minn qabel li fejn ħajkunu il-programmi li ħajmiss. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.